Ix-xut ewlieni fil-ġuri ta' Ronja Zoppardi li qed ikun akkużat bil-qtil ta' Angela Bondin permezz ta' splużjoni ta' bomba f'Ġunju tal-2005 ibiddel il-verżjoni tiegħu. Fl-inkjesta maġisterjali Paċ kien qal li kien ġie avviċinat mill-akkużat li kien qallu biex joqtol mara li kienet qed iddejqu. Kien qal li l-pjan kien li jiltaqa' magħha fil-gżira u joqtolha billi jew jifgaħħa jew inkella jisparala u li għal dan kellu jieħu 500 lira Maltin. Iżda fil-qorti issa Paċ qal li din l-istorja kienet inventata għaliex kien sfurzat li jgħid dan minn spettur tal-pulizija. Fix-xhieda tiegħu Paċ qal li kien jaf l-akkużata li x'kien ġar tiegħu f'Wormla. Skont il-prosekuzzjoni, il-bomba kienet intenzjonata għal Mart hu Ronja Zoppardi, iżda l-basket bl-esplussiv ġie mċaqlaq minn persuna li kienet għaddejja mit-triq. Aktar kmieni fil-qorti dik li kellha tkun il-vittma f'dan il-każ qalet li kienet ġiet imwissija li l-akkużat kienet jipprova jixtri bomba. Qalet li kienet biss id-deċiżjoni li tbiddel ir-rutina dakinhar li salvatilha ħajjitha u ħajjet uliedha. Qalet ukoll li 3 ġimgħat qabel l-esplużjoni kienet iltaqet mal-akkużat fil-preżenza tal-avukati minħabba xi nuqqas taqbil dwar wirt li ħalla r-raġel tagħha fejn ma kien intlaħaq l-ebda qbil. Il-mara qalet ukoll li l-akkużat kien jeddidha li se joqtol lilha u lill-uliedha li kien jiġri warejha u għamel żmien saħansitra mar joqgħod faċċata tagħha fejn kien anke talaba biex tħallastu l-kontijiet tad-dawlu l-ilma. Il-każ ikompli fil-qorti.